L-Unjoni Ewropea faslet pjanijiet tal-operazzjoni militari fil-Libja bit-tama li jiġi indirizzat l-ammont ta' persuni li qed jivvjaġġaw illegalment fil-Mediterran. Fil-mira hemm iċ-ċirku ta' nies li organizzaw it-traffikar ta' persuni. L-Unjoni Ewropea qed titlob mandat tan-Nazzjonijiet Magħquda biex tkun tista' tieħu azzjoni militari fl-ibħra territorjali Libjani u rappreżentant tal-politika barranija tal-Unjoni Ewropea Federica Mogherini għamlet diskors quddiem il-membri tal-Kunsill tas-Sigurta. Ir-Renju Unit qed ifassal ir-riżoluzzjoni li għandha tawtorizza l-missjoni li mbagħad titmexxa mit-Taljani bil-partiċipazzjoni ta' xar pajjiżi Ewropej inkluż l-Ingilterra, Franza, Spanja, l-Italja stess u possibilment anke n-NATO. Se jkunu voluti bastimenti Ewropej inkluż dak Ingliż HMS Bulwark li bħalissa jinsab Malta. Quddiem il-Kunsill tas-Sigurta Mogherini qalet li l-prijorita hi li jkunu salvati l-ħajjiet, iżda żiedet li issa din hija kwistjoni ta' sigurtà u mhux biss waħda umanitarja. Se jkunu mibgħuta wkoll bastimenti bil-helikopters abbord li jkunu jistgħu jidentifikaw il-bastimenti ta' traffikanti. U mifhum li militanti Libjani, gruppi ġihadisti u entitajiet affiljati mal-Istat Iżlamiku huma fil-qalba ta' traffikar ta' persuni u huma armati sa' snierhom. L-Ambaxxatur Libjan fih dan in-Nazzjonijiet Magħquda Ibrahim Dabbax jitkellem mal-mezzi tax-xandir barranin u stqar li ma kienx ikkonsultat dwar l-azzjoni militari u li opponi din l-idea. Il-kampanja kontra l-immigrazzjoni illegali għandha l-appoġġ ta' 28 pajjiż membru fih dan l-Unjoni Ewropea. Separatament fi Brussell, il-Fer Eżekuttiva tal-Unjoni Ewropea mistennija tiżvela proposti ġodda meqjusa radikali dwar l-immigrazzjoni. Jinvolvu l-introduzzjoni ta' kwota fejn tidħol id-distribuzzjoni ta' persuni refuġjati, proposta li dwarha pajjiżi membri mhux qed jaqblu. Bil-Ġermanja taqbel ma' din is-sistema u l-Gvern Konservattiv ġdid Ingliż le. Il-pjan sħiħ mistenni jkun żvelat nhar l-Erbgħa.